Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista jikkunsidra l-abbozz ta' liġi li ressa il-Gvern bħala l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Għalhekk, il-Partit Nazzjonalista mmexxi minni qatt ma jista' jkun favur dan l-abbozz ta' liġi kif propost mill-Gvern. B'dan l-abbozz ta' liġi il-Prim Ministru Robert Abela qed jikser il-kelma li ta' lill-poplu Malti u Awċi meta f'Jannar tas-sena 2020 stqarr li ser jiġġieled kontra min jipprova jintroduċi l-abort f'pajjiżna. Fl-laqgħa li saret ilbieraħ, il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ddiskuta wkoll il-bżonn li l-liġijiet ta' pajjiżna joffru ċertezza legali u protezzjoni għan-nisa tqal, it-trabi fil-ġuf u l-professjonisti fil-qasam tas-saħħa f'każ meta jkun meħtieġ intervent biex tiġi salvata l-ħajja tal-omm li tkun tinsab f'periklu ċar. Għalhekk, il-Partit Nazzjonalista jesprimi sodisfazzjon għal fatt li l-proposta mresqa minn 81 akademiku u professjonist tirrifletti l-pożizzjoni tagħna dwar kif il-kodiċi kriminali għandu jiġi emendat biex jintlaħaq dan l-għan mingħajr ma jiġi introdott l-abort f'pajjiżna. Nistennew għalhekk li l-Gvern jagħti widen għal dak li qiegħed jgħid il-Partit Nazzjonalista bl-appoġġ sħiħ tal-akkademiċi u l-professjonisti Maltin. Fil-waqt li Robert Abela jrid idaħħal l-abort f'pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' l-unika forza politika favur il-ħajja f'pajjiżna.